Fl-aħħar jiem smajna diversi verżjonijiet f'rigward tal-paga li ġie mogħti l-ħabib tal-Prim Ministru Kert Farrugia li min impjieg viċin Joseph Muscat issa akkwista impjieg mal-entità tal-Gvern Malta Enterprise bħala kap eżekuttiv. Dwar dan staqsejna lil Kert Farrugia nnifsu li min-naħa tiegħu għalilna niċċekkjaw ma' dak li ppubblikat it-Times. Hekk għamilna u rajna li se jibda minn paga ta' 131,000 euro fis-sena u jitla l-paga ta' 179,000 fis-sena fi żmien ta' 9 snin. Imbagħad, il-Prim Ministru għalilna niċċekkjaw il-paga li kellu Alan Camilleri fl-istess irwol fil-Malta Enterprise. Hekk għamilna u sibna li kellu 70,000 euro, jiġifieri kważi 100,000 euro inqas milli se jkollu Kert Farrugia fil-kuntratt. Il-Ministru Konrad Mizzi minnaħa tiegħu għalilna li jaqbel mad-deċiżjoni ta' Joseph Muscat li kienet deċiżjoni u paga li fuqha qabel il-Kabinett kollu. U issa kien imiss lill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo biex joħroġ onqu għal Farrugia. Jekk jien informat tajjeb, Kert Farrugia l-impjieg li għandu u dħul li għandu huwa l-istess jekk mhux inqas milli kellu min kien jokkupa kariga simili fi żmien Gvern Nazzjonalist. Mhuwiex, dak iż-żmien kien 70,000, illum sa 3 snin kif ippubblikaw fuq Facebook titlalu 143,000. 143,000 tiġi taqs ta' 7 għalliema. Jiena m'għandix informat hekk imma wieħed jista' wieħed jista' jċekkja xorta ma solvix il-problema b'hekk. Lill-Evarist Bartolo saqsejnieh jekk dawn l-eluf setgħu xmarru għat-titjib u investiment fis-settur tal-edukazzjoni minflok fil-but ta' persuna waħda qrib Joseph Muscat, paga li sa t-tielet sena tal-kuntratt se tkun tfisser 400 euro kull jum fil-but ta' Kert Farrugia. Ma jdejqekx il-fatt li dawn kienu flus minflok f'persuna waħda setgħu ġew investiti fl-edukazzjoni u fl-għalliema? Le, aħna għandna flus li investejnihom għall-edukazzjoni. Fid-dawl tal-fatt li hemm ħafna għalliema li fl-aħħar ġimgħat rew disappunt tal-mod kif qed jiġu trattati mill-Gvern b'aktar għalliema tikomplu jitilqu l-professjoni tagħhom jew jażlu professjoni oħra komplejna nippressaw lill-Ministru dwar dawn ir-realtajiet. Il-paga li għandu jitħallas 400 kuljum, żgur li ma jitħallsux 400 kuljum il-għalliema. Jiena għalija li jsir lynching personali fuq persuna li qed tipprova taqdi dmira importanti hija x-xenità li naħseb li mhix tajba u naħseb li mhux mod kif nagħmlu politika. Kien Kutajjar, Net News.